Taħseb li kantileni bħal ta' kaxaru kienu jitkantaw bl-istrumenti jew kienu jinkitbu biex jinqraw mill-intellettwali f'kultura mħalta? Issa kantilena jisimha magħha, ġifieri mhix poeżija biss miktuba biex tinqara, imma biex titkanta. Ġija minn kantus, ġifieri kienet melodija li titkanta. Ġifieri dik żgur kienet mhux biex tinqara biss. Il-11 il-ġuklar li jissemmew fil-lista tal-milizja tal-1419 taħseb li kienu jdoqqu mal-anjiet minn suġa minnu tara bħal kaxaru? Dak ma nistgħux ngħidu eżatt x'kien jiġri dak iż-żmien. Speċi il-notara kien forsi livell ieħor tas-soċjetà, ma nafux. Imma li kienu jannu poeżiji kienu żgur, ġifieri. Nafu sa mis-seklu 12 kien hemm nies li jannu anki bl-arbi klassiku dak iż-żmien. Issa x'kienu jagħmlu dak il-perjodu nixtieq li nistgħu ngħidu iżjed, forsi iżjed ma jgħaddi żmien iżjed niskopru wkoll. Issa daw tal-milizzja kien hemm 11 il-wieħed semmejt inti. Issa daw eżatt x'strumenti kienu jdoqqu jew kienu x'jannu laqqas ma nafu. Laqas daqshekk, ġifieri diffiċli ħafna. Kull ma nafu illi iżjed tard fi żmien il-kantilena, right, ftit wara, kien hemm kuntratt bej żewġ ġuklari. U dak nafu li wieħed żgur kienet idoq strument. Nafu li ġuklar, nafu li doq strument, kien idoq il-liħutu, li kien il-ljut jew lowt. Imma daqshekk, liħor qas nafu x'kien jagħmel, forsi kien janni, ma nafux. Right? Ġifieri dejjem forsi jgħaddi żmien dejjem tiskopri xi ħaġa oħra, nisperaw. X'taħseb li kienu t-turbaturi li jissemmew fil-lista tal-milizzja tal-1417? Din oħra. Issa, dawk iż-żewġ trubaturi li hemm fl-1917 jissemmew ukoll fil-milizzja ta' sentejn wara. Imma hemmhekk imniżlin bħala ġukulari. Issa, it-trubaturi u l-ġukulari kienu xifissru l-istess ħaġa jew kienu xi ħaġa żjed ma nafux. Il-fatt li l-ewwel trubaturi u mbagħad ġuklari għal kieku l-kuntlarju. Forsi ngħid it-trubatur xi ħaġa żied importanti, ma laqas nistgħu ngħidu hekk. Ġifieri laqas nista' ngħid forsi kien janni, ma nafx, għax terġa' mbagħad msemmi bħala ġuklar. Il-ġuklar aktarx li kien jagħmel kollox. Imma għaliex iddeċida jiksbu bħala trubaturi hemmhekk. Ma nistax ngħid laqqas. Kemm kienet importanti l-mużika f'kultura litterata? Jiena naħseb dejjem kienet importanti ħafna. Jekk tqis li saftitilu ħafna mill-għannejja kienu għadhom il-litterati, ma ngħidx daqshekk issa, imma kienu għadhom il-litterati saftitilu. Tinduna kemm importanti. Ġifieri huma iħaddmu l-menti, hekk jgħidulu, anki sa issa għadhom jgħiduha, iħaddmu l-menti meta qed jannu. Ġifieri ishom qed jiktbu imma f'moħħhom. Importanti ħafna. Peress li kien hemm reliġjonijiet differenti prattikati fl-istess żmien f'Malta, taħseb li dawn kollha kellhom il-mużika u l-għanijiet tagħhom? Żgur kellhom kollha il-mużika tagħhom. Il-lut nafu li kellhom il-mużika tagħhom nafu sa mill-Bibja, ġifieri li kellhom l-istrumenti u kellhom l-għana tagħhom. Issa, l-insara nafu per eżempju li fil-katedral tiġa kien hemm organi, ġifieri kien hemm organist u kien hemm organi l-istess perjodu qed nitkellmu. Mużika kien hemm. Issa miktuba iżjed fil-Knisja kienet tkun miktuba, il-mużika tal-Knisja aktarx milli mużika l-oħra sewwa. Imma ħammurru għall-Mużulmani wkoll dak iż-żmien, dak il-perjodu. Ħaġa interessanti ħafna li ħarġet minn hemm, il-Musulmani meta jsallu jitellaw idejhom ma' widnejhom. Meta tisma' il-muazzin jsejħilhom għal preghiera itella sewwa Allahu Akbar jolli idej. Issa aħna dik ħadnija qiegħda parti mill-kultura tal-għana. Kienet tintuża bejja u baqgħet tintuża fl-għana.
Id-differenza fil-klassijiet soċjali kienet tfisser differenza fil-kultura mużikali l-iktar kif titwassal minn individwi għal individwi oħra? Trid taħseb dak iż-żmien li kien hemm pereżempju irħula żgħar maqtugħin. Jiġifieri bil-fors kien hemm tip ta' kultura differenti jekk tkun fil-belt mod u jekk tkun maqtuħ għal rasek. Anki sa ftit ilu ntqajt ma' waħda għawdex li qatt ma ħarġet minn Birbuba, ma nafx tafux fejn hemm Birbuba, qatt ma ħarġet minn hemm laqas qatt marret ir-Rabat. Ġifieri trid taħseb hekk li hekk kienet id-dinja qabel. Nies maqtugħin għal rashom, ġifieri huma jgħaddu l-kultura tagħhom stess il-dawk ta' madwarhom u jkun hemm nies tal-belt li qed jitħalltu, dejjem qed jitħalltu u jistgħu jgħaddu l-kultura mod ieħor. Issa l-kidba qiegħda biss 50 percentaġġ żgħir ħafna dak iż-żmien. Trid taħseb fin-nies tal-Knisja li kellhom il-kapaċità li jiktbu u jaqraw u n-notara u daqshekk pratikament ftit forsi xi il-tobqas li kienu l-istess bħalissa. Ġifieri ftit nies l-oħrajn ħadd ma kien jaqra jgħaddu l-kultura tagħhom minn fom għal fom. وقتي امرأة